Wieħed mis-suldati akkużati bil-qtil ta' Lassana Cisse der mifxul u mbeżża ħafna. Beda jgħid li ma kien qatel il-ħadd u anke nfaqa jibki, iżda ma kienx qed jitwemmen. Dan intqal mill-ispettur Lorin Scicluna li xehed fil-qorti hekk kif komplit il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Lorin Scicluna ta' 22 sena u Fenek ta' 21 sena. Iż-żewġ suldati akkużati bil-qtil ta' Lassana Cisse ta' 42 sena mill-kosta ta' Livorju. L-ispettur Scicluna qal li beda jistaqsi lil Scicluna għal diversi drabi jekk kienx hu li qatel lil Cisse. Iżda huwa baqa' irrepeti li ma qatel il-ħadd. Lorin Scicluna der konfuż u beda jmiss xaru. Bil-Pulizija induna li huwa ma bedix jgħid il-verità. Cisse nqatel fi-triq il-ġebel f'Birżebbuġa f'April li għadda, f'waqt li Ibrahim Bah u Mohammed Diallo li huma mill-Gambja kienu sfaw feruti. Fil-qorti llum xed ukoll raġel li kien iħaddem lil Cisse f'impjant f'Ħalfar. U qal li l-vittma kien jaħdem miegħu bħala steel fixer u li kien jaħdem mis-7 ta' filgħodu sal-4 jew il-5 ta' wara nofsinhar. Indeskrivih bħala bniedem kwiet u li qatt ma kellu problemi miegħu. Għal Lorin Scicluna qed jidhru l-avukati Franco De Bono, Chris Buzietta u Julian Farrugia, fil-waqt li Francesco Fenek qed tidher l-avukat Giannella De Marco. L-avukat Alfreda Bela qed jidher għal Parte Ċivile.